Il-famuż monument ta' Ħalluqa spiċċa fil-mira ta' allegat għad vandalu. Kif juru dawn il-filmati miġbuda tard il-ħadd fil-għaxija minn One News, xi ħadd tajjar il-parti ta' fuq ta' dan il-monument, li ma' monument dejjem kien f'ċentru ta' kontroversja minħabba il-forma tiegħu. Meta sentejn ilu l-Papa żar Malta kienet issemmiet l-idea li dan il-monument jitneħħa u minflok saru tentattivi biex dan jitatta fil-ħin li l-Papa jkun għaddej mill-akwati. Issa xi ħadd irnexxielu jtajjar parti minnu. Tkellimna mal-artist ta' dan il-monument, Paul Vella Kritjen. Mir-ritratt li rajt, ġifieri nispera li jittieħdu passi u dan il-biċċa xogħol tal-arti tiġi restaurata għal kundizzjoni li kienet fil-qabel biex dal-wirt nazzjonali jinżamm. Nispera li nsibu fondi ovvjament biex dan iżid. Id-diskussjoni li forsi qaqmet dwar dan il-monument, kif tħares lejha bħala artist? Taċċetta li jkun hemm diskussjoni fuq opra tal-arti? Jekk issir minn nies professjonali u fil-qasam tal-arti u tal-kultura, mhix jien pereżempju ma sax nikkummenta fuq il-mediċina, ovvjament, għax minnix kompetenti u minnis kompetenti, dik hija biċċa xogħol futurista li jiena stajt tagħmel xi ħaġa figurattiva fit-tieni millennium tipproduċi xogħol bidejat oriġinalissimi ġifieri. Imma anzi hemm bżonn ħafna li jsiru iktar diskussjonijiet u programmi fuq l-arti.